Merħba għal-programm News.mt. Bdiet isħana u nistgħu ngħidu li beda l-istaġun tas-sajf għalhekk fl-ewwel servizz tagħna illejla se nitkellmu dwar is-sigurtà fl-Ibħra Maltin. Sapore di sale, sapore di mare. Malli jibda joqrob l-istaġun tas-sajf, ħafna jibdew jaħsbu kif jistgħu iqattaw il-ġranet xemxin u sħan, b'mod partikolari fil-bajjiet madwar Malta u Għawdex. Uħud jażlu li jqattaw il-ġranet jowmu u oħrajn li għandhom id-dajes jistgħu jqattaw ġranet jivvjaġġaw mal-kosta Maltija. Sabiex jitgawda l-massimu tal-Ibħra Maltin, is-sigurtà hija kruċjali. Għal dan il-għan tul dawn l-aħħariem, Transport Malta poġġiet 38 baga madwar il-kosta ta' Malta u Għawdex. Dwar dan tkellimna ma' David Buġejja, kaptan tal-port, li fisser kif kull sajf Transport Malta tieħu inizjattivi biex tħares u żżid is-sigurtà fuq il-baħar. Il-proċess meta npoġġew is-swimmer zone aħna nagħmlu analiżi li nistgħu ngħidu l-areas issa ġew magħrufa stabbiliti fejn irrikonoxxu li hemm approach lej bajja popolari jew lej postijiet żoni fejn naf li jkun hemm l-għawwiema, allura npoġġu daw il-bagi biex jindikaw li min qed juża id-dajes hemmhekk irid inaqqas il-veloċità. Il-bagi jimmarkaw il-limitu ta' 10 knots waqt li oħrajn juru l-limitu ta' 5 knots. Il-bagi ta' 10 knots huma jindikaw dak li issemmi anka il-liġi tagħna, u mbagħad 5 knots il għaliex inti iktar viċin areas fejn hemm viċin iktar in-nies jew il-baħar jitbaxxa, eċċetera. Huwa qal li tul dawn l-aħħar snin tpoġġew l-istess numru ta' bagi iżda ġieli jispustjaw uħud minnhom. Il-bagi jimmarkaw 200 metru jew 300 metru distanza mill-kosta, distanzi li huma marbuta ma' limitu ta' veloċità. Aħna biex infakru lin-nies il-liġijiet tagħna jgħidu li jekk inti tinsab mhux inqas minn 200 metru minn bajja bil-blat jew 300 metru minn bajja bir-ramel, allura l-veloċità tiegħek trid tkun inqas minn 10 knots. Mela dawk it-10 knots hekk qed jindikawlek li wasalt viċin bajja jew viċin xtajta, u allura inti trid titnaqqas. David Buġejja saħaq dwar l-importanza tar-rispett. Fir-realtà, il-marittimi jridu jimxu b'dak li ngħidulu safe speed, li kapaċi waqfu d-dajsa tagħhom jekk jaraw xi ħaġa li qed iżommu lookout, u allura jekk hemm bżonn jew jaraw forsi diver, issa nistgħu ngħidu diver għax bis-sinjal jew le. L-importanti hu li inti tirrealizza li f'żoni viċin l-art tittimxi b'veloċità baxxa kemm jista' jkun biex ikollok kontroll tad-dajsa tiegħek. Bronzatissima sotto i raggi del sole, come bello sognare. Iżda dini biss waħda mill-miżuri li Transport Malta tieħu malli jibda l-istaġun tas-sajf. Nagħmlu dawk li jgħidulhom swimmer zones. Biex inkunu ċari, swimmer zones essaċ qed jillimitaw fejn dajsa tista' tidħol. Il għaliex ovvjament illum eventwalment dajsa trid tankra x'imkien, kulħadd jixtieq jankra viċin kemm hu possibbli l-art biex il-baħar ikun baxx, biex jekk irid jinżel l-art, imma x'imkien trid taqta' lajna x'inkella n-nies jakkopaw id-dajes jiżdiedu. Minn barra l-għawwiema Transport Malta żżomm f'moħħha wkoll lil dawk li jipprattikaw l-isport tal-baħar. Aħna noqogħdu attenti wkoll li fejn nagħmlu daw is-swimmer zones inħallu żoni ngħidulhom launching lanes biex jekk irid xi ħadd niżel dingi u jinżel l-art. U anka wkoll biex min irid jopera jew pereżempju l-water sports operator xorta nħallu spazju bejn is-swimmer zones biex dak li jkunu mbagħad jista' jipprattika wkoll. David Buġejja ħeġġeġ lil min isuq xi biċċa tal-baħar biex jirrispettaw il-limitu tal-veloċità għax mhux biss ikunu qed jipperikolaw il-ħajja tagħhom iżda wkoll ta' dawk tal-madwar. Hawnhekk tkellem dwar kif jindirizzaw lil dawk li jisfidaw il-limiti tal-veloċità. Sfida ħassib dejjem xorta ħassib individwi illi jaċċedu l-speed.
Hemmhekk aħna wkoll fis-sajf inżidu n-numru wkoll. Mbagħad għandna Marine Enforcement Unit, għandna il-bċejjex tal-baħar tagħna, għandna r-ribs tagħna, għandna n-nistrenjati, u allura f'ċirkustanzi bħal dawk aħna nkunu qed nissorveljaw nagħmlu l-patrols u jekk ikun hemm bżonn ninforzaw ukoll. Filwaqt li appella biex kulħadd ikun responsabbli u jikkontrolla l-konsum tal-alkoħol fuq il-baħar, susna fuq il-ħtieġa ta' kortesija u fuq kollox is-sens komun. Kollu huwa sens komun li wieħed joqgħod attent ma jixrabx iżejjed, jieħu ilma, jekk għandu tfal miegħu jara li libishom il-life jackets qabel ma ħriġx anke xi ħbieb jew il-tal-familja l-intenzjonijiet tiegħek għandek pjan mhux ma nafx fejn sejjer. Tajjeb biex jekk alla ħares għalek xi ħaġa l-awtoritajiet jistgħu jgħinu tfittxija, ġifieri is-sens komun u l-kortesija naħseb iwasslu ħafna jekk irridu. Spiss nisimgħu dwar istituzzjonijiet Ewropej iżda kemm fil-verità nafu x'ir-rwol jaqdu. Fis-servizzi li jmiss insiru nafu aktar mill-qrib ir-rwol tal-Kumitat Ewropew tar-Reġuni. Twaqqaf fl-1994 u huwa magħmul minn 353 membru mit-28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Il-Kumitat tar-Reġjuni huwa assembleja jew entità tal-pariri li tirrappreżenta l-awtoritajiet lokali u reġjonali fl-Unjoni Ewropea. Iżda għaliex inħoloq il-Kumitat tar-Reġjuni? Minn mindu ġie stabbilit, il-Kumitat tar-Reġjuni ħadem biex iqarreb liċ-ċittadini lejn l-Unjoni Ewropea. L-irwol tal-Kumitat tar-Reġjuni hu li jikkomunika l-opinjonijiet lokali u reġjonali dwar il-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Dan jagħmlu billi jippubblika rapporti dwar il-proposti tal-Kummissjoni Ewropea. Għalhekk, permezz tal-Kumitat tar-Reġjuni, l-awtoritajiet lokali u reġjonali tal-Unjoni Ewropea ikunu jistgħu jsemmaw leħinhom dwar l-iżvilupp tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea li għandhom impatt fuq ir-reġjuni u l-ibliet tagħhom. Il-Kummissjoni, il-Kunsill Ewropew u l-Parlament Ewropew għandhom jikkonsultaw lill-Kumitat tar-Reġjuni qabel ma jittieħdu deċiżjonijiet mill-Unjoni Ewropea dwar kwistjonijiet li jikkonċernaw il-Gvern lokali u reġjonali. Ngħidu aħna dwar politika tax-xogħol, l-ambjent, l-edukazzjoni jew is-saħħa pubblika. L-irwol importanti tal-Kumitat tar-Reġjuni ġie rikonoxxut u msaħħaħ mit-Trattat ta' Lisbona fl-2009. Din għaliex taħt it-Trattat ta' Lisbona, il-Kummissjoni Ewropea ridet tikkonsulta mal-awtoritajiet lokali u reġjonali u l-assoċjazzjonijiet tagħhom madwar l-Unjoni Ewropea sa mill-fażi pre-leġislattiva. Il-Kunsill tar-Reġjuni bħala vuċi tal-awtoritajiet lokali u reġjonali involut ħafna f'din il-proċedura. La darba l-Kummissjoni tkun għamlet proposta leġislattiva, ikollha terġa' tikkonsulta lill-Kumitat tar-Reġjuni jekk il-proposta tkun tikkonċerna waħda mill-ħafna oqsma ta' politika li jolqtu b'mod dirett l-awtoritajiet lokali u reġjonali. X'inhuma l-prinċipji fundamentali tal-Kumitat tar-Reġjuni? Hemm 3 prinċipji ewlenin tal-governanza f'diversi livelli li jgwidaw il-ħidma tal-Kumitat. Dawn huma is-sussidjarjetà, jiġifieri li d-deċiżjonijiet fl-Unjoni Ewropea għandhom jittieħdu kemm jista' jkun qrib iċ-ċittadini, il-prossimità għaliex it-trasparenza hija essenzjali fil-ħidma tal-awtoritajiet u sħubija minħabba li l-4 livelli ta' governanza għandhom jikkoperaw mill-qrib biex tkun żgurata governanza Ewropea tajba. Għalkemm żmien, min u kif jinħatar membru fil-Kumitat tar-Reġjuni? Il-membri u l-alternati tal-Kumitat tar-Reġjuni jinħatru għal perjodu ta' 5 snin mill-Kunsill li jaġixxi fuq proposti mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Kull pajjiż jagħżel il-membri tiegħu bil-mod tiegħu. Iżda d-delegazzjonijiet kollha jirriflettu l-bilanċ politiku, ġeografiku u reġjonali jew lokali fil-pajjiż tagħhom. Il-membri fil-Kumitat tar-Reġjuni huma membri eletti b'mod demokratiku jew atturi prinċipali ta' awtoritajiet lokali jew reġjonali fir-reġjun ta' pajjiżhom. Fi Brussell iltqajna ma' xi membri tad-delegazzjoni Maltija fil-Kumitat tar-Reġjuni u tkellimna magħhom dwar l-irwol u l-esperjenza tagħhom. Joseph Cordina, llum kap tad-delegazzjoni Maltija, ilu għal dawn l-aħħar 12-il sena jservi fil-Kumitat tar-Reġjuni. Parti li jiena membru tal-Buro tal-Kumitat tar-Reġjuni, jiena nkopri l-Kummissjoni tal-Ekonomija, l-Ekos. Barra minn hekk jiena qiegħed ukoll membru fil-Kumitat tal-Finanzi tal-Kafa u anke qiegħed membru tal-Arlem. Paul Farrugia ilu għal dawn l-aħħar 5 snin fil-Kumitat tar-Reġjuni u jservi fuq 3 kummissjonijiet. Spjegalna li l-Koter, il-Kummissjoni bbażata fuq l-ambjent marittimu, hija l-aktar waħda li tinteressah
Mhux biss għaliex il-Kummissarju huwa Carmen Ovella, iżda għax aħna gżira mdawrin bil-baħar u għalhekk bil-fors bħala pajjiż irridu nagħtu każ. Bdiet diversi kummissjonijiet, tallimt ħafna kemm li hawnhekk u tallimt ħafna affarijiet anke mbagħad fejn jidħlu peress li aħna marbutin anke ma' konsilli lokali, aħna ovvjament nieħdu t-tajjeb minn hawnhekk biex nistgħu mbagħad nipprattikaw f'pajjiżna. Mark Sant huwa membru Malti ieħor li ilu fil-Kumitat tar-Reġjuni minn Ġunju tal-2013. Kont bdejt fuq il-Kummissjoni CIVEX u bqajt fil-Kummissjoni x'issa aħna t-terminu reġa' beda minn frar ta' din is-sena. Il-CIVEX bażikament jkopri l-affarijiet l-aspetti legali ġifieri u l-enlargement tal-EU. U allura bħala avukat huwa settur li interessani ħafna. Iżda l-Kumitat tar-Reġjuni kif qed iqarreb l-Unjoni Ewropea aktar lejn iċ-ċittadini? Paul Buttigieg huwa membru alternat fl-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali f'isem ir-Reġjun ta' Għawdex u jirrappreżenta n-NAT Commission, waħda mis-sitt kummissjonijiet li tikkonċentra fuq ir-riżorsi naturali tal-pajjiżi. Kont tista' semma leħnek, tagħti l-opinjoni tiegħek, tara kif dawn il-policies li jkunu qegħdin diskussi jistgħu jolqtu lill-lokalità tiegħek, jolqtu lil pajjiżna bħala Malta b'mod ġenerali biex imbagħad aħna nkunu nistgħu wara li ġew approvati b'xi mod niġu implementati fir-reġjuni kollha tal-Ewropa. Il-membri tal-Kumitat tar-Reġjuni jgħixu u jaħdmu fir-reġjuni jew il-bliet minn fejn ikunu ġejjin u għalhekk jafu l-preokkupazzjonijiet tal-elettorat tagħhom. Huma jitkellmu f'isem il-votanti tagħhom fil-qalba tal-proċess tat-teħid tad-deċiżjonijiet u l-proċess leġislattiv tal-Unjoni Ewropea u anke jżommuhom aġġornati dwar l-iżviluppi tal-Unjoni Ewropea billi jospitaw laqgħat u konferenzi tal-Kumitat tar-Reġjuni fir-reġjuni jew il-bliet tagħhom. Intemmet ġimgħa oħra intemm programm ieħor, iżda il-programmi kollha mxandra sissa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Inħeġġitkom ukoll iżżuru l-paġna ta' One News fuq Facebook. Grazzi tal-li għal darb'oħra kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.